Raġel ta' 30 sena mill-Ħamrun indarab gravi f'nirin kbar li tkebsu għal ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar f'maħżen ta' Dajjes f'Ħal-Farruġ. Xhieda fuq il-post qalu lil One News li n-nar tkebbes waqt li l-Ħamrunis kienet jagħmel xi xogħol fuq waħda mid-Dajjes, flimkien ma' żewġ tirġiel oħra li ma ġarbu l-ebda ġrieħi. In-nar tant kien qawwi li spiċċa nfirex u ħakem madwar 30 biċċa tal-baħar oħra. Bad minnhom iġarbu ħsarat kbar, tant li l-ħsar jasmata li tlaħħaq l-eluf ta' euro. Fuq il-post maru 4 vetturi ta' tifi tan-nar. Bil-pumpira kellhom biċċa xogħol ibsa biex jisiltu l-isna tan-nar u tħaħen kbar li sewdu smewwiet. Il-pumpira tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili mexxija Mistura Manuel Bsajla ħadmu qatih biex fi ftit ħin taw l-ewwel għajnuna u sansitra salvaw żewġ tiklieb li nqabdu fi tħaħen u nirien. Fuq il-post isejħu wkoll żewġ ambulanzi li ħadu lill-vittma l-isptar. Tul l-operazzjoni l-Pulizija lqet itriq għat-traffiku waqt li residenti qrib iż-żona milquta ġew evakwati mill-proprjetajiet tagħhom. Brabta ma' dan infetħet inkjesta maġisterjali bil-każ se tkun investigat mill-Assa tal-Pulizija ta' Ħal-Qormi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.